Iż-Żbejħa u l-Ġurdien. Dan huwa l-isem tal-pantomina tal-miliet li se tittella fit-tmiem din il-ġimgħa ġewwa t-Teatru ta' San Vincenz de Paul. Ispirata minn żewġ stejjer klassiċi, dik ta' Cinderella u ta' Beauty and the Beast, din il-pantomina żgur li se tkun qed iżżewwa s-sala u dawk kollha li se jarawha fi tliet serati. It-tnejn wara nofsinhar One News żar it-Teatru ta' San Vincenz fejn seta' jsegwi l-aħħar preparamenti għal din il-pantomina. Bini tas-set armar tal-miliet u xi xajta lemmu l-hawn kien is-sentiment li rajna qalb il-ħaddiema ta' wara l-kwinti. Tkellimna mal-moħħ wara din il-pantomina Redeemer Gallia fejn spjeganna x'għandu jistenna wieħed meta jattendi għal pantomina Iż-Żbejħa u l-Ġurdien. Jappentu għall-familja kollha bħala storja inspirata miż-żewġ fairy tales tant popolari Cinderella u Beauty and the Beast fejn hemmhekk kien kombinajthom flimkien u ħriġt storja fittizja li għandha żgur tinżel tajjeb ma' dawk kollha li ġejjin jarawna. U għalinna wkoll li matul din il-pantomina se jinġabru fondi bris Puttinu Cares. One News tkellem ukoll ma' Janelle Spiteri u Marilyn Gallia Falzon, żewġ helpers fih dan l-istess proġett li qed jieħdu ħsieb il-villaġġ tal-miliet li se jittella bis-swit it-teatru. U ma tennew li din hija t-tieni darba li qed jittella dan il-villaġġ fejn fost l-oħrajn se jkunu qed jinvolvi attivitajiet bħal qari tal-istejjer, face painting u dik imsejħa Cookie Exchange fejn il-pubbliku huwa mistieden iġib pakkett gallettini biex dak li jinġabar jingħata kollu lil tfal tal-istitut. Cookie Exchange kif taħdem it-tfal jew anke l-kbar iġibulna pakkett gallettini u aħna ntuhom lura cookie u daw il-pakkett gallettini li niġbru se inqasmuhom fl-istituti flimkien mal-kartolini se jkun qed jagħmlu matul il-villaġġ. U ma temmew b'appell biex in-nies iżuru dan il-villaġġ tal-miliet kif ukoll il-pantomina kolorita. Aħna nħeġġu ovvjament in-nies jiġu jżuru dan il-villaġġ hija ħaġa sabiħa ħafna kemm għat-tfal fil-verità kif ukoll għall-kbar. Dan mhux għalina biss biex jiġifieri mhux għall-gost tagħna biss u għall-gost tagħhom ukoll u flimkien ħankunu qed ngħinu dawn l-istituti u bid-donazzjonijiet li se niġbru ovvjament ftit minnhom se jmorru għal Puttinu Cares ukoll.